Il-Gvern ħabbar li qed jikkonsidra siti alternattivi għal art fiż-żejtun biex jinbnew qatt ta' fabbriki ġodda biex jilqgħu għall-industriji ġodda f'pajjiżna u oħrajn li ilhom is-snin f'Malta u qed jippjanaw li jkabbru l-operat tagħhom. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal ma' One News li l-art li tinsab fiż-żona industrijali ta' Bulebel ġiet ikklassifikata bħala art tal-iżvilupp industrijali lura fl-2006. Qal li l-art għaddiet għand il-Malta Industrial Parks għal dan l-iskop fl-2009. Mistoqsi minn One News dwar kritika li saret minn bosta fosthom bdiewa li ilhom jaħdmu din l-art fiż-żejtun għal bosta snin, il-Ministru Cardona ma eskludix li jkun hemm żoni alternattivi għal dan il-proġett. Jiena infurmat illi l-pjan huwa fil-bidu tiegħu ħafna. U nassigura lin-nies kollha involuti illi l-Gvern l-ewwel ser jagħmel studju fuq l-impatt soċjali u ambjentali ta' din iż-żona illi permezz tiegħu mbagħad iwassal biex jieħu d-deċiżjonijiet li għandu jieħu, però qabel ma jkun hemm applikazzjoni, ġifieri ara kemm għadu fil-bidu għall-iżvilupp ħajkun hemm konsultazzjoni mal-stakeholders kollha, inkluż in-nies li hemm hemmhekk, inkluż l-aspett soċjali u ambjentali kif iktar qabel, u ma neskludux iva illi naraw li jkun hemm żoni alternattivi illi inqisu għal żvilupp industrijali. Il-Ministru Cardona qal li l-politika tal-Gvern teskludi żvilupp ta' żoni industrijali ġodda u għalhekk qed issir ħidma biex jiġu identifikati żoni li huma diġà mmarkati bħala żoni industrijali għal bosta industriji li jixtiequ jinvestu f'Malta. Is-setturi li hemm fihom huma diversi. Hemm ġifieri espansjoni ta' fabbriki illi ilhom Malta joperaw fis-settur tal-mechanical engineering, tal-inġinerija mekkanika, hemm setturi li operaw f'dak is-settur tal-loġistika, setturi oħrajn illi huma mill-kamp tal-farmaceutika, kif ukoll setturi tradizzjonali bħal pereżempju kumpaniji li ilhom joperaw f'Malta 40 sena u issa waslu biex ikabbru iż-żona tagħhom minn fejn għandhom il-makkinarju. Il-Ministru Cardona tenna li l-Malta Industrial Parks għaddejja b'eżerċizzju biex timmassimizza l-ispazju industrijali fi żmien meta l-ekonomija Maltija qed tiġbed livell ta' investiment bla preċedent li jsarfu fost l-oħrajn f'aktar impjieg ta' kwalità.